Il-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri Leo Brinkat qal li Malta tista' tkun f'qagħda aħjar li tagħmel użu mill-fondi Ewropej biex tkompli tistimola l-impjiegi fis-settur privat. Is-Sur Brinkat qal dan waqt żjara li għamel fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali meta ppreżenta r-rapport annwali li analizza l-infiq tal-fondi tal-Unjoni Ewropea. F'laqgħa miftuħa l-ġurnalisti s-Sur Brinkat saħaq li l-Uffiċċju tal-Awditur f'pajjiżna qed jagħmel xogħlu sew. Fejn tidħol Malta kien hemm aspetti pożittivi, kien hemm referenzi minn xi 5 Minister żball għal mod kif ħaddimna proġett marbut mat-titjib fil-kwalità tal-ħajja dwar il-ħolqien ta' growth opportunities u ħolqien ta' job creation. Ir-rapport inkluda wkoll referenzi dwar il-fondi allokati għal pjan Juncker li jagħmel użu minnhom pajjiżna. Dan hekk kif minn 6 miljuni allokati fl-2016, fl-2017 Malta żiedet dan l-ammont għal 11 miljun euro. Is-Sur Brinkat tkellem ukoll dwar it-twaqqif tal-Bank tal-Iżvilupp li ser ikun qed jgħin fil-ħolqien tal-impjiegi permezz ta' fondi Ewropej. Issa qed nawguraw li bil-ħolqien tal-Bank ta' Żvilupp il-ġdid li l-Gvern jidher li ħabbar ftit ilu milli rajna fil-gazzetti, hemm possibilità li kemm taħt l-istruttura tal-EFSI jew anke taħt mekkaniżmi ġodda li tista' toħloq il-Kummissjoni ġdida li tinħatar is-sena d-dieħla, pajjiżna forsi jkun qiegħed għadha saħansitra aħjar li jkollu il-mekkaniżmi biex jitirizza fondi Ewropej ħajstimula saħansitra aktar il-ħolqien ta' impjiegi produttivi b'mod partikolari fis-settur privat ġewwa pajjiżna. Huwa qal li l-Qorti Ewropea issa qed tħares lejn il-qasam tal-blockchain u tal-intelligenza artifiċjali sabiex fi ftit żmien jibdew jgħinu lill-Unjoni Ewropea tkun iktar effettiva biex tikkontrolla n-nefqa tagħha. L-Awditur Ġenerali Charles De Guara faħħar il-ħidma li qed issir fl-implementazzjoni tar-rakkomandazzjoni li qed jagħmel l-uffiċċju tiegħu lill-entitajiet governattivi bilan li jżidu trasparenza u l-kontabbiltà fl-infiq tagħhom. Meta tqis ma' pajjiżi oħrajn issib rata ta' implementazzjoni ta' fuq minn 8% hija waħda tajba. Biss ovvjament ma wasarniex dan huwa biss bidu ta' dan il-proċess aħna ħanaħdmu iżjed biex kemm jista' jkun l-implementazzjoni ssir iżjed qawwija fl-interess taċ-ċittadini tagħna.